F'din ir-rokna inlaqgħukom ma' Orsino, l-ors li ma setax jorqod. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtriċi Jennifer Peresso sabiex isir jaf lil Orsino u lil ħbiebu aktar mill-qrib. Din l-istorja hija dwar ors ċkejken li meta waslet ix-xitwa ma setax jorqod bħal sħabu u allura ħareġ mill-lar ifittex l-għajnuna. Sab skojattli f'nik tal-foresta, imma ħadd ma rnexxielu jraqdu lil dan l-ors ċkejken, sa fl-aħħar sab kokka li meta qratlu storja sabiħa irnexxiela traqdu. Din il-passjoni tiegħi nibtet l-iktar minn meta kelli tfal. Naqra ħafna kotba ta' tfal, sintendi għax huma jħobbu li naqralhom u f'moħħi bdew jimbdu dawn l-istejjer. Il-kesħa kienet tinħas ġmiela. Ix-xitwa kienet waslet. L-orsijiet bdew ilestu sabiex jorqdu matul ix-xitwa kollha. Kulħadd sab rokna fejn iħossu l-iktar komdu. Minn barra Orsino. X'se nagħmel issa? Ħaseb inkwetat Orsino. Orsino ma setax jagħlaq għajn majn. Orsino prova jorqod, imma daqqa jara xi ħaġa ttir, daqqa jħoss il-bard, daqqa jisma' lil xi ors jonħor. U ħareġ mill-lar ifittex l-għajnuna. Mar ħdejn l-iskojattli. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. L-iskojattli kantawlu taħnina. Imma Orsino xorta ma raqatx. Mar ħdejn il-fniek. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. Il-fniek melsulu l-pil tiegħu. Imma Orsino xorta ma raqatx. Dan il-ktieb huwa mmirat għal tfal ta' età bikrija, però meta ktibtu f'moħħi kelli li jinqara mill-ġenituri meta jkunu se jraqdu l-tfal tagħhom. Jista' jintuża permezz tal-attivitajiet li fih fuq wara l-għalliema tista' tagħmel il-qari flimkien, bl-Ingliż jissejjaħ shared reading, taqra l-istorja jirrakkuntawha flimkien it-tfal u fuq wara tal-ktieb issib ukoll xi attivitajiet. Il-qari huwa importanti ħafna, jgħin l-tfal f'kull qasam. Jgħinhom fil-kreattività, nafu li llum jistgħu jaraw ħafna video clips fuq YouTube, però l-esperjenza tal-qari ma tistax tinbidel minn video clips. Importanti li naqralhom imqar ktieb wieħed kuljum. Taqralhom ktieb wieħed kuljum tkun qiegħda iżidilhom fil-vokabularju tagħhom iktar milli taħseb inti. Dan il-ktieb ktibtu bil-Malti għaliex l-ewwel nett inħobb il-lingwa Maltija u nixtieq ukoll li nwassal il-messaġġ kemm hi importanti l-lingwa Maltija li m'għandniex nitilfuha naqraw kemm kotba bl-Ingliż u kemm kotba bil-Malti ħalli l-itfal indarruhom ikunu bilingwi. Dan it-tielet ktieb li ħrieġ għandi żewġ kotba oħra jisimhom Avventura f'qiegħ il-baħar u l-ġugarelli li jirrebellaw grazzi għall-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Jiena nħobb ħafna nikteb kotba tfal, dejjem issib li xi storja jew tnejn u minn hawn nixtieq nerġa' nirringrazzja minn qalbi lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu li tatni din l-opportunità li nippubblika dawn il-kotba. Orsino qata' qalbu u beda miexi lura lejn l-ar. Fuq siġra quddiem l-ar kien hemm kokka. Xi ġralek ors ċkejken? Staqsietu l-kokka. Ma nistax norqod bħall-orsijiet l-oħra, għalli l-Orsino mnikket. Tibża xejn, għaltlu l-kokka, ejja miegħi. Hi daħlet li l-Orsino fl-ar u bdiet taqralu storja. L-ors beda jismagħha bħerqa. L-istorja oġbitu wisq. L-orsi ċkejken beda jittewweb waħda f'waħda sakemm Orsino marret għajnu bih. Ir-raqda tajba Orsino, għaltlu l-kokka bid-bissima. Iżda Orsino ma rrispondijiex.
kien diġà qed joħlom bla safar u l-fjuri tar-rebbija. Lela huwa lewn, imma huwa wkoll isem ta' programm tar-radju li jistħarreġ il-letteratura fid-dawl ta' dixxiplini oħra. Claudia Gauci, li tippreżenta dan il-programm flimkien ma' Lianne Lul, laqet l-istedina tagħna sabiex tkellimna dwar Lela. Mela, l-idea Lela bħala isem l-ewwel nett jiena l-programm qed nagħmlu ma' Lianne Lul u Claudia Lela letteratura ħafna tidwir ma' littra L u ġiena dan il-ħsieb ta' Lela, apparti li Lela huwa kulur ambigwu wkoll, fakrek daqsxejn f'xi tila impressjonista ta' Manet u Monet u bħal letteratura hemm dik l-ambigwità u suġġettività. Minn hemm ħareġ l-isem Lela. Għandna 13 il-programm u kull programm fl-ewwel skeda tajjeb ngħidu forsi li qiegħed jixxandar fuq Campus FM. Jixxandar nhar ta' ħamis f'nofsinhar. Samnieħ fit-13 il-programm u kull programm għandu tema differenti. Din l-iskeda l-ewwel skeda il-programmi huma ossa ta' nofsija il-wieħed, ġifieri kull tema maqsuma nofsija u nofsija, jiġu sija b'kollox. Meta karattri ma tjomx isem, jistgħu jkunu kwalunkwe mara u kwalunkwe raġel. Ġifieri inti semmejt ir-Rosa, Rosa kienet in-nanna u jiena stajt ktibt l-istorja billi ngħid kien hemm darba waħda mara minn San Blas li kienet tħid. U ħietet għaxar il-bisi qabel id-difna tagħha biex forsi n-neputijiet jażlu waħda minnhom ħallet indifen. U kienet tkun kwalunkwe mara, le minn kwalunkwe post, imma malli jiena tajta dak l-isem, Rosa, anka semmejtu The Name of the Rose ta' Eko, li daħħa jibqa' marbut magħha, ġifieri din mhix issa kwalunkwe mara li kienet ħid. Sewwa Sandra mhix kwalunkwe mara li ħalliet iċwivet warajha, Gracie mhix kwalunkwe mara li ħalliet il-lanet li kienet tiġbor minn strada stretta warajha, ma hija Gracie qed nidentifika. Il-letteratura kelma kbira din. Il-letteratura tibda fil-ħajja tagħna minn dun nkunu żgħar. It-tfal jarawha mod u l-kbar, speċjalment jekk hemm żewġ tipi ta' adulti fejn tidħol il-letteratura, dawk li jkomplu bil-letteratura, jkomplu jaqrawha u jistudjawha, anke sempliċement jaqrawha għall-gost, u dawk li mbagħad wara l-eżamijiet ma jmissux ktieb bidhom forsi. It-tfal, il-letteratura jarawha bħala xi ħaġa kbira, xi ħaġa ta' bil-fors, ħafna minnhom għall-inqas, xi ħaġa li jridu jistudjaw għall-eżami. Imma mbagħad il-letteratura hija ħafna iktar minn hekk u hija ħafna isbaħ minn hekk ukoll. Aħna b'dan il-programm Lela qed nippruvaw nagħtu ċans lis-semmija b'din il-forma differenti tar-radju li imperċu, mberħu kodba forsi li qatt ma jkunu semgħu bihom, jew nerġgħu nagħmlu daqsxejn ta' żjara u nerġgħu nfakruhom f'kodba li ilhom ma jaqraw forsi wkoll. Xorta ħażina ikolli ngħid li meta nisma' xi ħaġa lokali ħafna drabi, mhux qed ngħid dejjem, ma nisma' xejn li jgħallimni jew li jtini xi ħaġa u minn hemm ukoll ħarġet din ix-xewqa li nagħmlu dan il-programm tal-letteratura. Il-letteratura tista' tkun tasal għandna f'diversi forom, kif nafu, meta jsir film ħafna drabi jitlaq mill-ktieb, imma nafu wkoll li jista' jmur it-teatru, il-letteratura tmur it-teatru, għandi f'moħħi Jane Eyre jew Frankenstein u serje televiżiva wkoll. Jiġifieri naħseb li dan il-bżonn ħassejna ħafna u nittama illi issemmija flimkien magħna Mija jew Lianne qegħdin jiskopru mill-ġdid il-sbuħija l-imħabba l-letteratura.
L-awtur Paul P. Borch huwa magħruf għal diversi romanzi. Fosthom Dal-lejl ġie Alla, Eluq u Ċikku Fenek. Għal din ir-rokna ltqajna ma' Borch sabiex jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-kitba tar-romanzi. Hemm differenza kbira bejn romanz, pereżempju, u bħala proża u n-novella bħala proża. Il-novella trid tibda u tieqaf malajr. Però romanz u aktar twil, aktar għandek strateġija u ta' idam ta' inċidenti wieħed wara l-ieħor sewwa biex turi wkoll dak li għaddej minnu il-protagonist, dak li għaddej minnu il-karattri u għandek kif ħadd tifresh l-awtur li tjara kif ħajifresh din l-istrateġija mill-bidu sal-aħħar. Is-sabiħa li tibdi ir-romanz. U ġa għandek bewħetu ieħor fejn ħatasal, però m'intix ċert fejn ħatasal hemmhekk u kif ħatasal. Għaldaqstant inti tibda taqra, tibda tikteb. U mhux bil-fors tibda mill-bidunet tiegħu. Meta ktibt ir-romanz Dal-lejl ġie Alla, għaddew snin sħaħ. U bdejt ngħid imma jiena ma kellix intemmu hekk ir-romanz. Baqa' jdur, baqa' jewdin f'moħħi, baqa' il-ħin kollu ngħid imma għamiltu tajjeb, għamilt ħażin, sajt għamiltu aħjar. Seta mhux fis-sens tajjeb jew ħażin, però fis-sens hekk jew kellha b'mod differenti. Aktar ma tikber, aktar timmatura u aktar kif jgħidu jgħaddi ilma, allura għaldaqstant iġġarrab iktar, issir għani iktar f'dak li huma tiġribiet u f'dak li huma interpretazzjonijiet tiegħek ta' relazzjoni li jkollok man-nies madwarek u derli illi ir-romanz Dal-lejl ġie Alla kellu jkollu tmiem differenti. Għaldaqstant jiena mbagħad il-ġrajja tar-romanz Rajt l-Alla jibki u tkompli bl-istess karattri bewħed ieħor li kien hemm fir-romanz Dal-lejl ġie Alla. Xorta huma żewġ romanzi distinti minn xulxin għax għandhom il-bidu u tmiem tagħhom. Kemm il-wieħed u kemm l-ieħor, però t-tieni wieħed jiġi qisu tkomplija ġrajja oħra li tkompli fuq l-ewwel wieħed. Xorta jistgħu jinqraw separatament. Jiena bla marrit il-ħoss dejjem li ikollu nikteb fuq fejn il-bniedem qiegħed makus, fil-bniedem qiegħed ibati. Mhux għax irrid, ma nistax ma naħsibix dil-biċċa, però meta nara madwari xi dbatija xi ħadd qiegħed jisofri, xi ħadd li għaddej minn ċertu esperjenzi li mhux suppost għaddej minnhom, bla marrit nibqa' naħseb, nibqa' newden, mhux għax irrid. Oliver li jaħfillu kien jgħidli il-miskin li ma jistax ma jaħsibx. Kif wara kollox kienu wkoll l-istess wieħed, għadu konna nitqu ħafna meta ngħidu din il-biċċa xogħol, imsikin aħna ma nistgħux ma naħsbux, ma nistgħux ma ninkwetawx. Hawn ħafna nies illi għalihom ma ġara xejn, però fil-każ tiegħi mhux ma ġara xejn, nibqa' newden, nibqa' ntellew u niżel, kellix forsi nagħmel xi ħaġa hekk jiena jew le. Ir-romanz Ċikku Fenek il-Bidwi Malti jiena ktibtu fuq ibbażat bewħed ieħor fuq il-ġrajiet li kien jirrakkuntali li seħħew Ċikku, però mhux biss naġġel ngħid hawnhekk. Il-romanz Ċikku Fenek jiena ktibtu u jgħidli dak li jrid, però jien nikteb dak li rrid. Inżid, innaqqas, noħloq, ngħid affarijiet li ma qolhom li xu, nivvinta affarijiet biex joħroġ romanz. Illi trid tifhem, importanti li wieħed jifhimha, li l-letteratura mhix strettament eżatt dak li ġara il-bieraħ dak li ġara llum inkella dak li se jiġri sewwa b'mod kronoloġiku, b'mod tikteb bid-dati u hekk eżatt mhix attività xjentifika. Sewwa, però hemm importanti wkoll illi l-bniedem irid ħares madwaru. U dak li jara madwaru meta jiġi biex jikteb jidħolġu fih jaġnu u jikbu bl-iktar mod kif iħossu hu, bl-emozzjonijiet tiegħu, bl-iktar mod suġġettiv ngħidulu. Mhuwiex il-gazzetta li tgħidlek illi Ċikku Fenek spar fit-talħin fil-wod fit-talħin u daqshekk. Imma jien nidħol ukoll fid-dettall sewwa għax għaliex anki x'nissupponi jien li seta' kienu raġunijiet dik id-differenza bejn l-arti u x-xjenza, għax l-arti tħallik toħloq u timraħ u tistħajjel kemm trid int. Però xjenza torbtok u tgħidlek li trid tikteb eżatt dak li seħħ, dak li ġara fil-ħin, bid-dati, bil-provi, bix-xhieda b'kollox. Imma il-letteratura mhix hekk, il-letteratura għandek il-ħelsin kollu li tgħid li trid tikteb kif trid int. Girgor dawar subaħ madwar żaq il-bima, jimbotta u jipprova jiżilqilha imqar ġeru ieħor, jipprova jresqu imqar lejn id-dawl. Il-kelba rħit rasa, mitluqa għal kollox. Girgor kien jaf li kien ġarala bħal omma u f'dawk il-waqtiet osra jħoss taħt subaħ iċċaqli għajjien tal-ġriewi li kien fadal f'żaq il-bima. Imbagħad ix-xieħ
għaw fuq tiegħu. Deffes idu fil-but, ħafif, ħareġ mus, minħżiemu, fetaħ il-mus, qabad il-kelba, żomm għal Silvio, żomma sew. Uża mis-sieq l-oħra u silet sinjal ma żaq il-kelba mawri tebda ħil ta' uġieħ, imbagħad ieħor jifret il-ġilda tal-bima mejta u daħħal subajh u silet aktar u aktar u ftit ieħor u kien hemm id-demm, aktar demm u mesaħ b'tarf l-xkora. U kien hemm il-ġriewi imqartstejn frit tarqiqa ta' ġilda. Girgor qabad wieħed, neħħilu rasu mill-borża li kien imkebbeb fiha, għad jaraħ għal waqtiet qosra donnu li jitċaqlaq, riġlejh kollha skossi. Tajba Silvju, ġib li tibna. Qallu kollu għaġla xieħ. Isa ħaffef, hemm li xkora taħt il-karettun, ġib li tibna, isa, biċċa tibna rrid. Silvio sab l-alf tal-bal fi xkora taħt il-karettun, ġab tibna u tal-Girgor. Girgor deffes tarf fħalq il-ġeru u nefaħ bil-mod, imbagħad reġa' ġibet in-nifs u reġa' nefaħ u l-ġeru ċaqlaq. Qed jieħu n-nifs qallu, qed tara għajet ixwejjaħ u qiegħdu qrib l-ewwel wieħed fuq l-ixkora. Girgor qabad ġeru ieħor u taħ in-nifs ukoll permezz tat-tibna. Nefaħlu, ħaslu sidru, nefaħlu mill-ġdejt, ċaqalqu, saqajh ċaqlaqlu rasu, iżda ma ċaqlaqx dan il-ġeru, mhux bħal l-oħrajn, imbagħad qabad ieħor u ieħor. Ġieli nisimgħu lil min jgħid tara u ġieli nisimgħu lil min jgħid taraħħa. Imma liema hija l-verżjoni l-korretta? Din il-varjazzjoni hija frott dialettali, frott l-età, frott l-użu skorrett tal-lingwa? It-tim tagħna ltaqa' ma' Kristina Sammut, riċerkatriċi li stħarġet propju dan il-fenomenu. Inħasset ħtieġa din ir-riċerka minħabba l-fatt li 9 snin ilu kellna l-impressjoni illi il-pronunzja ta' dawn it-tliet suffissi bl-akka intervokalika, jiġifieri l-akka bejn il-vokali, kienet qed titlissem b'mod żbaljat li jien insejħilha devjanti u innovattiva xi hija pronunzja ġdida. Għaldaqstant ridna nkunu nafu kemm hija mifruxa u fost liema kelliema u liema fatturi soċjolingwistiċi jaffettwaw. Il-metodoloġija li użajt fl-istħarriġ kienet waħda kwantitattiva fejn kelli numru ta' partiċipanti li fl-istudju pilota għażilthom b'mod arbitrarju, imbagħad fl-istudju attwali ħadd 2 minnhom illi deru li qed jaffettwaw minn kmieni il-pronunzja tal-grupp ta' nies li kelli jiena. Li dawn il-partiċipanti tajthom silta bit-tema dwar il-kaċċaw l-insib, tema kontroversjali ħafna, mużilta biskop biex dak li jkun jitqanqal emozjonalment. Ma jkollux ċans jaħseb dwar it-tip ta' tlissin li ħajkollu f'dawn is-suffissi u ġalthom ukoll jaqraw din is-silta taħt pressjoni ta' ħin biex kemm jista' jkun jużaw il-Malti naturali tagħhom u ma jkunux influenzati mill-ambjent formali. Il-medja hija għodda qawwija li tilħaq massa kbira ta' nies fi ftit ħin. Għaldaqstant irridu noqogħdu attenti mhux biss kif nikdbuh il-Malti imma kif inlisnuh. Tant jiena konxja ta' dan il-fattur illi fir-riċerka tiegħi iddeċidejt ukoll illi nagħżel ftit programmi li jinkludu dibattiti qawwijin dwar it-tema tal-kaċċaw l-insib ukoll għaliex dak iż-żmien kienet kontroversjali iktar millum. U fost il-kelliema realizzajt illi l-iktar tlissin illi użaw dwar dawn it-tliet suffissi kienet dik li aħna naċċettaw soċjalment u akademikament. Jiġifieri it-titwila vokalika, jiġifieri nipprattika, nissostanzja, nimplementa, ma smajtx daqstant it-tlissin ta' nimplementaħħa. Però fl-istessin dan jagħmel sens għaliex meta studjajt mbagħad fuq kampjuni kbar, ir-riżultat kien konsistenti ma' dan illi sibt. Il-pronunzja raħħa u raħħom jitqisux korretti jew le jiddependi skont kemm dan it-tlissin huwa mifrux fost il-kelliema u b'mod nazzjonali. L-istess bħalma ġara f'żewġ kelmiet partikolari mija u tiegħi. Miji u tiegħi kienu dialettali xi darba għax kienu marbuta ma' lokalità partikolari, iżda meta infirxu b'mod gradwali imbagħad
ġew parti mill-Malti Standard. Issa, kif kullum il-ġurnata jkolli nerġa' nagħmel ir-riċerka u nara li hija iktar mifruxa minn kif kienet 9 snin ilu il għaliex 9 snin ilu il-maġġor parti tal-kelliema nislu il-pronunzja korretta il-maġġoranza tagħhom, ġifieri terz biss li snuha żbaljata dak iż-żmien. Hemm ċans kbir illum il-ġurnata insibu illi din infirxet iktar, allura mbagħad id-diskors ikun wieħed ieħor. Abbażi ta' kemm infirxet din it-tlissina naċċettawhiex jew le. Il-konklużjonijiet ewlenin ta' riċerka tiegħi kienu ċari sa mill-istudju pilota għaliex l-iktar fattur soċjolingwistiku li influenza kien dak tal-età. Ġifieri aktar ma tkun kbir, aktar ħadd tlissen il-pronunzja korretta, fil-waqt li aktar ma tkun żgħir ħadd tlissen il-pronunzja defjanti u innovattiva. L-istatistika kienet 70% li snuha korretta, ġifieri qegħdin ngħidu il-maġġoranza tal-kelliema fil-waqt li 30% biss ippronunzjawha b'mod żbaljat. Mela hemmhekk jiena dak iż-żmien irrealizzajt li mhijiex mifruxa daqstant, iżda kienet mifruxa biżżejjed fost iż-żgħażagħ. Meta niġu mbagħad għas-suffiss ieħor għajulu, il-maġġoranza tal-parteċipanti li snuh aħħulu. Jiġifieri b'mod skorrett hawnhekk qegħdin ngħidu 80% kontra 20%, jiġifieri 80% li snuha b'mod żbaljat u mhux biss iż-żgħażagħ imma anke l-adulti. Huwa interessanti dan jista' jkun li forsi bħala suffiss u daqsxejn iktar ikkumplikat. Meta niġu mbagħad għall-istudju l-propja li huwa fuq kampjuni kbar, naraw li 60% li snuha ħażin u 40% li snuha tajjeb. Fost is-snajja antiki ta' niesna, irridu nsemmu s-sena tal-insiġ. It-tim tagħna ltaqa' ma' Alda Buġejja sabiex jitkixxef aktar dwar din is-sena u dwar ir-reġistru marbut magħha. Ix-xogħol tan-newlu hija sana antika ħafna li kienet tintuża minn dejjem. Il-newlu huwa il-magna li aħna ninsġu fuqha. Jiena nissejjaħ in-nissiġa. In-nissiġa tagħmel forma ta' drab u mid-drab nagħmlu jew kotri, tapiti, lampshades, portierej, kollox isir bl-insejġ. Jiddependi inti xi trid tagħmel. Rigward is-sena tal-newl, jien irid inħadmu b'idejja u b'saqajja li huwa n-newl l-antik li aħna nużaw biex naħdmu fuqu. Fl-antik konna nużaw il-mekkuk. Il-mekkuk kien ikun forma ta' dajsa, bl-imserka u l-ħajt ġofija biex aħna naħdmu bija. Illum jiena nuża labra jew skont x'inkun se naħdem. Fuq dan in-newl illum jiena qiegħda naħdem portiera tal-qasab. Allura rrid nuża l-qasba. Din il-qasba hija qasba li nġibuha mill-leliq tagħna. Prima materjal li nsibu f'pajjiżna. Kienet tintuża fl-antik u anke qegħdin nerġgħu nużawha ħafna illum niżġuha minflok il-ħajta. Idej li nużaw bin-newl huma l-ingassa għax kull xejn jien naf għas-saqajja u biex inbiddel is-saqajn u l-irfies inkun qiegħda insallab il-ħajta li tiġi ingassa. Il-frenza nużaw għoqda normali imma hemm tipi ta' għoqdi differenti. Bl-Ingliż jgħidula overhand knot. U hija għoqda li jiddur sempliċement mas-saba li dejn issejr il-frenza tat-tapet. L-għoqdi li mbagħad jekk inti trid iżżejjen il-frenza tat-tapet, hemm 3 tipi ta' għoqdi. Għalija huma kollha għoqdi, differenza hi skont kif torbot l-għoqda. Għax kollu qegħdin ngħidulhom bħala għoqda, imma skont kif torbot l-għoqda tiġi d-disin tagħha. Li hemm komuni għal-sana tas-sajjieda hija l-istess soqda li jiena nuża biex jiena norbot il-frenza. Jew inkella l-istess soqda li jiena nuża biex norbot l-affarijiet tan-newl. Pereżempju hawnhekk qegħdin ngħidu li dan huwa l-asafar konna ngħidulhom fl-antik. It-tip ta' oqda li nuża hija l-istess soqda li juża s-sajjied. Hawnhekk għandi l-ixtajqiet li dawn l-istess biex norbothom irrid nuża tip ta' ngassa li juża s-sajjied ukoll. Dik il-xi ħaġa komuni li hemm. S'issa ntilfu ħafna mill-kliem,
Per eżempju l-McCoke konna nużaw ħafna. Ejjed timxi kummixi fit-traq jgħidulek isek il-McCoke il-ħin kollu tmekkek minn naħa l-oħra. Il-moxt u r-rixtellu huma xi ħaġa li f'Marzu kienu jgħidu li jinkisru tant kemm kienet tużhom in-nissiġa, imma l-lum huma dawn huma kliem li jintużaw b'differenza imma m'għandix insibuhom li jużaw in-nies ta' triq bħalma kien fl-antik. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.